Ġie ffirmat trattat ta' paċi f'pajjiżna waqt konferenza dwar il-paċi u dialogu fil-Mediterran fil-Parlament Malti. Il-parteċipanti ddiskutew 4 temi ewlenin li jmissu direttament mal-futur tal-Mediterran, ir-rwol tal-kultura u l-fidi fil-bini tal-paċi, it-trasformazzjonijiet ġeopolitiċi u kif dawn jistgħu jiġu indirizzati b'mod responsabbli, l-integrazzjoni ekonomika bħala mezz ta' żvilupp kondiviż u l-importanza tas-soċjetà ċivili fil-governanza u l-promozzjoni tal-istabilità. It-trattat iħeġġeġ għal aktar dialogu bejn il-popli, tisħiħ ta' relazzjonijiet ekonomiċi u soċjali u rispett akbar lejn id-dinjità umana u drittijiet fundamentali. Dwar dan ħadna l-kummenti tal-Speaker Anġlu Farrugia li mexxa din il-konferenza. Unek allura bilna fuq karta Mediterranja li firmawa 24 parteċipant li jinkludu da 15 il-pajjiż fosthom il-Parlament Malti ovvjament, gvern u oppożizzjoni ovvjament li jiena tfajta għal diskussjoni fejn bilna fuq diversi materji fosthom li jkun hawn hawnhekk focus group dwar il-Mediterran li jkun mod permanenti ġo Malta. Spjegalna li dan ukoll jimmarka mument sinifikanti għal pajjiżna u t-tisħiħ tal-Kostituzzjoni tagħha u fakkar fi żminijiet ta' sfidi politiċi meta l-Prim Ministru Domintov kien wassal biex Malta tikseb in-newtralità tagħha mhux biss fuq il-karta iżda fuq livell prattiku wkoll. Il-Kostituzzjoni Maltija li ġara hija li fl-1984 il-kunċett ta' newtralità daħal ukoll entrenched fil-Kostituzzjoni. U dak huwa modell fejn pajjiżi oħra li hawnhekk diskutejna wieħed jista' jaraħ jekk kemm il-darba imorru wkoll biex jingħalqu ċertu bażijiet. Diġà hemm id-diskors li hawnhekk ukoll wasal li dana id-dibattitu li pereżempju Ċipru l-istess President ta' Ċipru llum qed jgħid li hemm bżonn li wieħed jiddiskuti wkoll il-bażijiet militari Ingliżi f'Ċipru. It-trattat iffirmat f'pajjiżna wkoll jagħti l-importanza lill-istorja tal-Mediterran bħala ċentru ta' ċivilizzazzjoni u jħeġġeġ kooperazzjoni ma' istituzzjonijiet internazzjonali bħall-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Afrikana, b'enfasi fuq żvilupp sostenibbli.